Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, santwarju għal qalbna ħafna, biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Alberto l-Kbir, isqof u dottur tal-Knisja. Illum ukoll jaħbad il-15 l-anniversarju mill-mewt tal-isqof Nikol Kawki u dil-quddies se nofruha proprju għar ruħu. Qabel ma ngħidu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti dawwalt l-isqof San Alberto l-Kbir u għamiltu tas-sew kbir, għax bejk ara fil-aqqa tajjeb flimkien il-għerf tad-dinja mal-fidi mqazza. Għamel inħaddu sewwa it-tagħlim li tagħna biex il-għerf tad-dinja aktar ma jikber f'kull fera tiegħu aktar jenna narfuk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf, waqt li ħemda ta' kwiet kienet taħkem fuq kollox u l-lejl kien jakbes nofs il-mixja tiegħu, il-kelma setana tiegħek mit-tron tas-Sultan tas-sema niżlet bħal ġellied qalil f'nofs dik l-art misħuta bix-xapla misnuna tad-digritt tiegħek li dejjem sod. Kif waslet kullimkien imliet bl-imwiet, kienet għadha tmiss mas-sema iju miexja fuq l-art. Il-ħol kien kollu b'kull ma fih sar mill-ġdid biex waqt li joqgħod bil-kima għall-ordnijiet tiegħek l-ebda ħsara ma ssir lil uliedek. Sħaba tefeddel fuq il-kamp tagħhom, art nixfa deret ħirġa minn fejn qabel kien hemm l-ilma, trik bla tfixkil minn ġol Baħar l-Aħmar u wart tħaddar flok il-mijiet qawwija. Minn hemm għadda il-poplu kollu taħt kien idek wara li ra emejjel tal-għaġeb. Kienu kisom żwiemel jirgħu u ħrief jagżu waqt li kienu jfaħruk mulej li ħlistom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sar responsorjali ngħidu flimkien ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għannulu dokkulu xandru l-ġubijiet tiegħu kollha, ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Flimkien ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Qatellu liet il-kbar kollha ta' artom l-ewwel frott tas-saħħa tagħhom, ħariġhom mobbija bil-fidda u d-deb, ħadd ma kien għajjien fit-tribu tagħhom. Flimkien ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għax ftakar fil-kelma qaddisa tiegħu u f'Abram il-qaddej tiegħu u ħareġ bil-ferħ lill-poplu tiegħu bajat ta' ferħ. Flimkien ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Jekk jogħġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelju biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-dixxiepli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtgħu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda ħarmla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamil li ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rieġ u dam ħafna hekk. Iżda mbagħad bejnu u bejn ruħu qal mhux għax nibża minn Alla jew issa nħabber rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni. Ħa nagħmli l-ħaq biex ma tibqa' ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal isimgħu ftit xejt li mħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lil magħżulin tiegħu li jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlulhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom, jiena ngħidilkom li malar jagħmlulhom ħaq, imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw dawn is-siltiet mill-ktieb tal-Elf u s-silta tal-lum turina kif Alla jieħu ħsieb il-poplu tiegħu. Alla ma jitlaqx il-poplu tiegħu, Alla jieħu ħsiebu. Fil-ħruġ tiegħu mill-Eġittu, fil-qsim tiegħu mill-Baħar l-Aħmar, il-provvidenza tiegħu, Alla jieħu ħsieb kontinwament il-poplu tiegħu. U naħseb din tottalina wkoll kemm ħaġa sabiħa niftakru li Alla ma jitlaqniex jieħu ħsiebna. Alla jieħu ħsiebna tassew. Is-silta tal-Vanġelu tal-lum ukoll hija sabiħa. Ġesu irid juri lid-dixxiepli u lilna l-importanza tal-perseveranza fit-talb. Itlob, il-perseveranza fit-talb, l-insistenza fit-talb. Din il-mara ġibna din il-parabola, din il-mara qalbla bla saħħa m'għandha ħadd min jappoġġja, bla raġel u bla tfal subien, bla ħuta subien. Fejn nafu? Għaliex dak iż-żmien il-mara ma setax tmur il-qorti, kellu jkun ir-raġel. Allura ir-raġel mejjed, x'aktarx ħuta subien ma kellix, tfal subien ma kellix, kellha tmurej quddiem dan l-imħallef, stramba ftit. U tinsisti miegħu dan għall-ewwel ma rridx jisma'. Ma kienx jibża minn Alla. Għallinna Ġesu. Imma mbagħad biex ma tibqax tiġi tiksir li għajnej kif ngħidu. Ħanara xi tgħid. Ħanesma' t-talba tagħha. U Ġesu joħroġ tarima sabiħa ħafna li tottarina. Jekk dan l-imħallef ħażin ċeda għal din l-insistenza ta' din l-għamla. Alla kemm aktar minn dan jisma' t-talb tagħna, l-insistenza tagħna, il-krib tagħna. Alla jismana. Alla jismana. Mhux kif irridu aħna u x'in irridu aħna, imma Alla ma jwarrabx it-talb ta' dawk li jitolbuh. Ħa nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw is-San Albertu l-Kbir. San Albertu twieled fl-1206 il-Ġermanja ħdejn id-Danubju. Kien student intelligentissimu, ma jistudja Padova u hemmhekk daħal mad-Dominikani. Imbagħad kompla l-istudji tiegħu il-Ġermanja u sar professur anki Pariġi. Pariġi kienet waħda mill-Universitajiet il-kbar tal-Ewropa. Fost l-istudenti tiegħu kellu l-San Tomas d'Aquino. Dan San Albertu l-Kbir kiteb ħafna kien jinteressa ruħu mix-xjenzja naturali. Xjenza l-fiżika. U jissejjaħ kbir, anke f'ħajtu kien jissejjaħ kbir. Mhux biss għax kien intelligenti, għax kien jinqara ħafna affarijiet. Kien filosofu kbir, kien teologu kbir,
kien kapaċi jġib il-paċi fil-Knisja u fiċ-ċivil, kien tassew kbir, kien jinqala ħafna. Kiteb ħafna wkoll, xi 38 volum. Dan San Alberto Kbejl. L-aktar li huwa kbejl għaliex kien kapaċi jaqgħad il-filosofija mat-teoloġija, ix-xjenzi naturali mal-fidi. Din hija xi ħaġa kbira. Xi ħaġa kbira. Miet ta' 74 sena fl-1280 fil-Ġermanja. San Alberto Kbejl huwa qaddis kbir li għaw Malta għandna l-kulleġġ ta' San Alberto Kbejl fil-belt tad-Dominikani. Dejjem nitolbu tal-qaddis biex jimlina bil-għaqal u bil-għerf tas-sema. Kif qed fil-bidu tal-quddies allum infakru wkoll l-anniversarju tal-mewt tal-isqof Nikol Kawkej. L-isqof ukoll kien bniedem intelligenti ħafna, ħadem ħafna fil-Knisja, bata wkoll xi ftit bħal kulħadd, għax min jipprova jagħmel il-ġejt il-qata fuq rasu wkoll, tajjeb. Ħadem ħafna speċjalment fl-edukazzjoni, fil-kultura, ħadem ħafna fil-parroċċi, kien promotor kbir tal-lajċej, l-għaqdiet tal-lajċej, nitolbu wkoll l-isqof Kawkej biex il-mulej jagħtih il-mistrieħ ta' dejjem. Għanu ruddu ħajli l-Alla l-lum għall-erf li bieħżejjen li San Alberto Kbejl, nitolbuh jagħtina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema biex narfu nużaw l-erf tad-dinja għas-salvazzjoni tagħna. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek fuq il-Papa, l-isfijiet u s-saċerdoti tagħna biex mimlijin bil-erf tiegħek juruna t-triq tas-salvazzjoni nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek ħajdawwa lill-għorrief u l-istudjużi tax-xjenzi naturali ħalli bihom jaslu biex jifhmu li minnek tiġi kull għotja tajba u kull don perfett nitolbu. Għati mulej il-mistrieħ ta' dejjem lil qaddej tiegħek l-isqof Nikol Kawkej u lil ħutna mejtin kollha u għamel li jiddi lilhom id-dawl tiegħek ta' dejjem nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek fuq l-għalliema u l-istudenti kollha tagħna biex bil-ħidma tagħhom fit-tagħlim u fl-istudju jaslu għal verità sħiħa li inti nitolbu. Ibgħat mulej l-Ispirtu tiegħek biex jeħeġġiġna fit-talb u d-devozzjoni lejn il-Verġni Marija fuq l-eżempju ta' San Alberto Kbejl nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nikbru fil-fiduċja fit-talb u fil-perseveranza fit-talb nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għal dawk li llum se jżuru dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbu għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbu għall-istudenti tagħna u għaż-żgħażagħ tagħna biex ma jħallewx l-erf ibedhom mill-fidi u l-prattika reliġjuża nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għatina li nakkwistaw, għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna, il-qattal li qed nagħmlulek illum fix-xejn tagħna, u għatina l-grazzja li bħal San Alberto aktar ma jikber l-erf tagħna fil-ħwejjeġ tad-dinja, aktar jissaħħaħ fina l-erf tal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Siedna.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbir u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Albertu l-Kbir, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-ħed bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi li ġarrat il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lejna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Monsinjur Isqof Nikol Kawki li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kiefu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Albertu l-Kbir, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u rridna nagħmlu riben talla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun it-tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, natikom islem tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix mis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mat-tiem ta' sib għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna ħalina. Spiritu Santu tal-Din tal-ġisem qudiem għad-distija. Eħlisni metijiet kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-lejl il-kwan. Tħallini qatt ninferet minni. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Qegħdin fix-xahar ta' Novembru u x-xahar tal-Irwieq jinqu bil-wiefa u bħala ringrazzjament wara tqalbin ngħidu flimkien. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Sinjurati lill-Irwieq id-dawl ta' dejjem u l-mistrieħ. Nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa. Bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Albertu l-Kbir billi nisarru bil-ħerqa kull ma hemmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta Vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.